Kien imma tokki tal-10 tas-sibt filgħaxija li ħajjet il-koppja anzjana Emanuel u Turis Rizzo mill-Fgura inqalbet ta' taħt fuq kif esperjenzaw dak li ddeskrivew bħala l-ikbar xokk ta' ħajjithom. 3 sigħat qabel ħarġu jieklu u qatt ma bassru li kif jerġgħu lura d-dar isibu ma' wiċċhom dak li sabu. Kif taħt iċ-ċavetta tal-bib smajt ħoss, għettela s-soltu di l-attusa. Bħaj diħal il-korretus, tħal fil-kamra tal-banju, għettela għaxam nitlek. Wara ftit, nara kollum kif ġiġ, għettela daħlumna. Viżibilment emozzjonat qal li beżaw li l-ħallil jew ħallelin setgħu kienu għadhom ġewwa. Mill-kamra tal-banju, Manuel mexa lejn il-kamra tas-sodda fejn sab ħerba, taqlib kbir. Mument li taħt ċokk qawwi ħallih bla kliem. Daħlet il-mara. Għat li kollha taħdu l-badeb li kadda għawek, dalla. Kalli xaħat uħra għalla xħallum nabla flus li nsommu biex nixtu fil-ordu għek, għax mħallu xħamna flus. Għetla memx taħmen. Wara li realizza x'kien ġara, ċempella issa terħal ġdid. Laqas kien hemm ħafna minuti, ġew mill-ewwel ġew. Għallinna ġibir titħlux, tmissu xejn. Bdew iduru, is-surġenti għek, wara jisu 20 minuta jew kwarta ġew tal-forestika. L-investigazzjonijiet tal-pulizija komplew matul il-jum tal-ħadd bl-anzjan jgħid li mid-dar instera id-deb tal-mara u mal-2000 euro fi flus. Imbikkem l-anzjan jaħseb li dawk li serquh segwew ir-rutina tiegħu x'ħin joħroġ u jidħol mid-dar. Bidmuh fajnejh star li jittamma li ħadd ma jgħaddi minn dak li għaddew minnu u martu. Li ġejna żjed tard kienu jmissu iżjed affarijiet, iżjed jieħdu.